Qari mill-ktieb tal-profeta Ġeremija. Araw, għad jiġi żmien, oraklu tal-mulej, meta jien nagħmel patt ġdid ma' dar Iżrael u dar Ġuda. Mhux bħal patt li għamilt ma' missiriethom fi żmien meta qbadthom minn idejhom biex ħrixthom mill-art tal-Eġittu. Il-patt tiegħi li huwa kisru għalkemm jien kont l-arus tagħhom, oraklu tal-mulej. Imma dan ikun il-patt li qed nagħmel ma' dar Iżrael. Wara dawk il-jiem, oraklu tal-mulej, inqiegħed il-liġi tiegħi fosthom u niktibha f'qalbhom u jiena nkun Alla tagħhom u ma jkunu l-poplu tiegħi. Ma jgħalmux iżjed lil xulxin u ħadd ma jgħid lil ħuh ara fil-mulej għaliex il-koll kemm huma jkunu jafuni miż-żgħir sal-kbir, oraklu tal-mulej għax jien naffrilhom ħżunithom u ħtijietom ma niftakarhomx aktar. Oħloq fija qalb safja, o Alla. Ikollok ħnina minni, o Alla, fit-tjubitek, fil-kobor tal-ħnina tiegħek ħassar ħtijieti. Aħsilni kollni mill-ħtija tiegħi, naddafni mid-dnub tiegħi. Oħloq fija qalb safja, o Alla. Oħloq fija qalb safja, o Alla, u spirtu qawwi ġeddet fija. La twarrabnix minn quddiemek, tneħħix minni l-ispirtu qaddis tiegħek. Oħloq fija qalb safja, o Alla. Rod li lena tas-salvazzjoni tiegħek u bi spirtu qalbin wettaqni. Lil-midinbin nagħllem triqatek u l-ħatjin lejk jerġgħu lura. Oħloq fija qalb safja, o Alla. Qari mill-Ittra lil-Lut. Meta kien jgħix fuq din l-art, Kristu offra talb u suppliki b'leħenoli u bid-dmugħ lil dak li seta' jsalvaħ mill-mewt u kien mismuħ minħabba fil-qima tiegħu lejn Alla. Għad li kien iben, tgħallem minn dak li bata xi tfisser l-ubbidjenza u billi laħaq il-perfezzjoni sar awtur tas-salvazzjoni ta' dejjem għal kull min jisma' minnu. Glorja u tifħir lilek, Kristu. Jekk xi ħadd irid jaqdini u għandu jimxi warajja u fejn inkun jien hemm ukoll ikun il-qaddej tiegħi. Glorja u tifħir lilek, Kristu. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. F'dak iż-żmien, fost dawk li telgħu biex iqimu lil Alla fil-festa, kien hemm xi Griegi dawn marru għand Filippu li kien minn Betsajda tal-Galilea u talbuh: Sinjur, nixtiequ naraw lil Ġesu. Filippu mar jgħid lill-Indri u mbagħad Indri u Filippu marru jgħidu lil Ġesu u Ġesu eġibhom: Waslet is-sija li fija bin il-bniedem ikun glorifikat. Tassew ngħidilkom, jekk il-ħabba tal-qamħ ma taqax fl-art u tmut, tibqa' weħida. Imma jekk tmut, tagħmel ħafna frott. Min iħobb lil ħajtu jitlifa, imma min jobgħod lil ħajtu f'din id-dinja iħarrisha l-ħajja ta' dejjem. Jekk xi ħadd irid jaqdini u għandu jimxi warajja u fejn inkun jien hemm ukoll ikun il-qaddej tiegħi. Min jaqdi lili, il-missier jagħtih ġieħ, issa qiegħed inħossru imħawda. U x'naqbad ngħid? Missier, eħlisni minn din is-sija? Imma jien għalhekk ġejt għal din is-sija. Missier, għati glorja lill-ismek. Dak il-ħin instama leħem mis-sema. Jien diġà glorifikajtu u nerġa' niglorifikah. In-nies li kienu mew semgħu u qalu li kien qiegħed iried, oħrajn qalu kellmu xi janġlu. Ġesu jieġeb: Dan il-leħen ma ġiex għalija imma għalikom. Il-ġudizzju ta' din id-dinja qiegħed isir issa. Issa se jitkeċċa l-prinċep ta' din id-dinja. U meta nintrafa l-fuq mill-art, jiena niġbed il-bnedmin kollha lejja. U qal dan biex jurihom bli ma mewt kien sejjer imut. Dan il-5 ħadd tar-Randan u fil-Vanġelu ta' din il-ġimgħa Ġesu jitkellem dwar is-sija tiegħu, iż-żmien tiegħu li jagħmel il-ħidma li Alla taħ biex jagħmel, il-missjoni ta' Ġesu li jsalvana mill-mewt ta' dejjem billi jmut u flokna. U jwettaq il-pjan ta' Alla li jrid ireġġana lura għandu. Għaliex hemm bżonn li Ġesu jisalvana? Għax aħna bid-dnub tbedna mir-rabta tagħna ma' Alla. Ir-relazzjoni tagħna ma' Alla tiswa iktar minn kull ħaġa oħra li għandna. M'għandna xejn nofrulu biex nirpuha lura. Għalhekk, bid-dnub aħna nfridna minn miegħu u ħloqna dejn li waħidna qatt ma nistgħu nħallsuh lura. Alla hu ġust u għalhekk jitlobna nħallsu id-dejn tagħna. Imma aħna m'għandniex nagħtuh. Dan ifisser
li ma hemmx triq ta' salvazzjoni, se nibqgħu mifrudin minnu għal dejjem. Imma Alla hu mħabba u jiġi jsalvana billi jagħmel ħaġa li qatt ma konna nimmaġinaw. Jibgħatilna lill-istess Ibnu Ġesu, l-unika ħaġa jew aħjar l-unika persuna kbira biżżejjed biex toffri ruħha bi ħlas għad-dnubiet tal-bnedmin ta' kull żmien. Ġesu kien jaf li kellu jmut biex iħallas għad-dejn ta' dnub, u għalhekk li jitkellem fuq il-ħabba tal-qamħ li tmut? Jaf għaliex qed joffri ruħu? Bħal-qamħ, Ġesu għad iqum mill-mewt, l-istess kif żerrija tikber mill-art u tagħti l-frott. Kien se jsalvana, il-bnedmin li jħobb. Ġesu jgħid, u meta nintrefal fuq mill-art, jiena niġbed il-bnedmin kollha lejja. Meta Ġesu jqum mill-mewt, irreġġa lil kulħadd tant Alla. Alla qed iwettaq dak li qal lill-profeta Ġeremija fl-ewwel qari. Qed jagħmel patt ġdid magħna. Patt u għeda, relazzjoni qaddisa bejn Alla u l-poplu tiegħu. Alla joħloq relazzjoni ġdida magħna fejn il-koll nistgħu nsiru nafu lil Alla u niġu maħfura minn dnubietna bir-rabta tagħna ma' Ġesu. Ġeremija jikteb, il-koll kemm huma jkun jafuni, miż-żgħir sal-kbir, oraklu tal-mulej, għax jien naħfrilhom ħżunithom u ħtijietom ma niftakarhomx aktar. Ġesu jkompli jfejjaq id-dnub tagħna kull darba mill-ġid u jagħmel ilna possibbli li f'ħajjitna nerġgħu lura lejn Alla kull meta rridu bir-rebħa tiegħu fuq id-dnub, fil-mewt u l-qawmin tiegħu, Ġesu għamela possibbli għalina li nkunu ma' Alla fil-glorja u l-ġmil tiegħu għal dejjem. This Maltese translation was produced in collaboration with the Church in Gozo. Don't forget to like, subscribe, and support this channel on Patreon using the link in the description. Thanks for watching!